It-turiżmu f'Malta għadu qed jaffaċċja sfida wara l-oħra. Mill-pandemija li ġabet lis-settur rkub teħ għad-daqqa ta' ħarta minħabba l-effetti tal-għoli tal-ħajja. Kien dan is-sentiment ewlieni espress minn diversi imprendituri li kienu preżenti waqt business breakfast li sar l-4 filgħodu bl-isem Tourism – The Way Forward, meta flimkien kienu qed jiddiskutu l-effett tal-pandemija fuq it-turiżmu. Il-chairperson tal-grupp Corinthia, Alfred Pisani, saħaq li l-għoli tal-ħajja se tibqa' tiżdied fis-snin ġejjin, filwaqt li t-turiżmu f'pajjiżna qatt mhu se jerġa' lura għalli konna nafu qabel. Il-chairperson tal-Corinthia insista li pajjiżna irid jaffaċċja r-realtà li t-turisti se jispiċċaw ikollhom iħallsu għall-għoli tal-ħajja. U appella lill-Gvern biex jagħmel pjan konkret ta' kif pajjiżna għandu jindirizza l-inflazzjoni. Hekk kif qed nistennew li fix-xhur li ġejjin se nkunu qed naraw nuqqas drastiku fit-turisti li jżuru Malta. Intqal li minkejja li pajjiżna qed jirkupra mid-daqqa ta' ħarta li ħam matul il-pandemija, it-turiżmu xorta mhux se jerġa' jilħaq livelli li kellna daqs 3 snin ilu. U dan minħabba l-fatt li xahar wara xahar qed naraw li l-għoli tal-ħajja qed tkompli tippersisti. Bil-gvern ta' Roberta Bela donnu qed iżomm rasu mazza fir-ramel. Minħat tiegħu il-President tal-Assoċjazzjoni Awċija Turiżmu, Joe Muscat, irrimarka li fid-daw tal-għoli tal-ħajja ċertu negozji kellhom inaqsu x-xogħol, b'riżultat li n-numru ta' ħaddiema spiċċaw bl-impjieg. F'xi każi wkoll kellhom ibidlu l-operat biex jaddattaw maż-żieda fil-prezzijiet ta' prodotti bażiċi. Il-President tal-Assoċjazzjoni saħaq li n-nies iridu jsifru, iżda jekk il-Gvern se jibqa' jinjora din l-isfida, it-turisti se jispiċċaw imorru f'pajjiżi oħra fejn il-prezzijiet huma aktar baxxi. Il-President tal-Kamra tal-Kummerċ Marta Sportelli minnaħa tagħha spjegat li minn stħarriġ riċenti li sar mill-Kamra tal-Kummerċ, it-turiżmu huwa l-ewwel u l-iktar settur li jieħu daqqa ta' ħarta minn aspett negattiv minħabba l-għoli tal-ħajja. Fl-istess konferenza l-kellim tal-Partit Nazzjonalista tat-Turiżmu Robert Arrigo fisser kif kumpaniji barranin ibbażati f'Malta għandhom l-abbiltà li jżidu l-ħaddiema. Iżda dawn l-aħħar snin ma rajniex sosten min-naħa tal-Gvern. Il-kellim tal-Partit Nazzjonalista tat-Turiżmu fakkar ukoll li jekk it-titjiriet kollha li jaslu Malta jkunu mimlijin, dawn mhux biżżejjed biex nimlew is-sodod kollha tal-lukandi f'pajjiżna.